البركة تلحر. Il-klim li bihom is-saċerdot jibat il-ġema u maqsar. Imma fl-istess ħin mimlija tifsira. Il-mulej ma'kom. Iberikkom Alla. Morru fil-paċi ta' Kristu. Il-liturġija trid tgħidilna li l-quddiesa mhix bħal xi ħaġa magħluqa fiha n-nifisha li ssir f'siegħa, imma minna n-nifisha imiftuħa għal-ħajja li tkompli wkoll meta tispiċċa ċ-ċelebrazzjoni. Meta s-saċerdot jgħid il-mulej magħkom, il-ġema twieġeb u miegħek ukoll. L-istess kliem li s-sinna fil-bidu tal-qudisa biex niftakru u nħossu il-preżenza ta' Kristu rxoxt fostna li nġbarna f'ismu. Dan il-kliem jiġi mtenni fit-tmiem iċ-ċelebrazzjoni, għax minn dak il-mument il-mulej se juri lilu nnifsu lilna li nejxu fid-dinja fiċ-ċirkustanzi tal-ħajja ta' kuljum. Waqt li s-saċerdot jgħid iberikkom Alla li jista' kollox u jrott u jbierek il-ġema bis-salib. Il-ġema trott is-salib mingħajr kliem. Dini l-barka tal-aħħar li takkumpanjana fl-impenn ta' ħajjitna. Morru fil-paċi ta' Kristu u mal-aħħar kelmiet ta' ċelebrazzjoni tal-quddiesa. Il-paċi tfisser iġġarrab il-qalb tajba ta' Alla fil-ħajja ta' kuljum. Aħna immorru nejxu f'din il-paċi jew jekk hemm bżonn naħdmu għaliha. Nispiċċaw billi nistqarru inroddu ħajr lill-Alla.